8 kunsilli lokali se jieħdu bejnietom 400,000 euro biex iwettqu proġetti fil-lokalitajiet tagħhom li jagħmluhom aktar aċċessibbli. Għal din l-iskema bit-tema ta' aċċessibilità u mobilità applikaw numru ta' kunsilli lokali u se jgawdu minna l-lokalitajiet tal-Belt, Lisla, Ħattart, San Ġiljan, Santa Luċija, ir-Rabat Malta, Għajn Sielem u l-Arp. F'Għajn Sielem dawn il-fondi se jintużaw biex żona f'dan ir-raħa li mdawra b'każini tkun imsebħa b'dawl ġdid u bankini. Ħankunu għaddejn speċjalment fi ġranet tas-sajf nagħlqu inkluż il-weekends din il-parti taċ-ċentru tar-raħal sabiex anki aħna nagħmlu ċertu attivitajiet fihom u fl-istess ħin dan l-ispazju nagħtuh lura lin-nies. Min-naħa l-oħra l-lokalità tar-Rabat f'Malta se takkwista van li jaħdem bl-elettriku biex jgħin lil persuni bi problemi ta' mobilità. Ħankunu għadin namlu rotta li tolqod diversi nħawi tar-Rabat li l-Baħrija, l-Andrijiet, Kunċizzjoni. Jiġifieri biex indaħlu aktar nies lejn il-pjazza però mhux bil-karozza tagħhom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ċivelli sqarret li permezz ta' skemi bħal dawn il-Kunsilli Lokali jkunu jistgħu jipprovdu kundizzjonijiet aħjar għar-residenti tagħhom. Illum aktar mill-bieraħ ninsabu konxi tal-importanza li kull persuna għandha dritt li tgħix b'mod liberu u indipendenti. Għaldaqstant aħna bħala Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali se nkunu qegħdin noffru l-għajnuniet tagħna sabiex nagħmlu il-ħajja tar-residenti tagħna aktar sabiħa, aktar komda.